Wara konsultazzjoni ma' residenti biex isseħħi trasformazzjoni taċ-ċentru ta' San Ġwan b'ġonna u żoni ta' rikreazzjoni jieħdu post triq arterjali u traffikuża fil-lokal, l-Aġenzija Project Green għadha kemm issottomettiet il-pjanti tal-proġett lill-awtorità tal-ippjanar. Dan il-proġett se jkompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' madwar 6,000 familja f'din il-lokalità. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellur. Din it-trasformazzjoni estensiva qed jiġi propost li vjal ir-Riħan, triq arterjali f'San Ġwan u parkeġġ ta' karozzi biswita tinbidel kompletament fi spazju miftuħ ta' 7,200 metru kwadru għal komunità bħala parti minn wiegħda fil-manifest elettorali Malta flimkien. Il-proġett se jtejjeb ukoll l-aċċessibilità u l-mobilità sostenibbli tal-lokalità billi jikkonverti l-infrastruttura ta' triq arterjali u jintroduċi żoni pedonali u korsiji dedikati għar-roti. Il-parkeġġ il-ġdid taħt l-art se jirdoppja l-ammont ta' parkeġġi attwali fil-livell ta' triq biex tiġi żgurata aktar aċċessibilità. Il-post se jkun qed jinkludi wkoll ġnien akwatiku, bandli, teatru miftuħ, żona komunitarja u oħrajn rikreattivi imdawrin b'aktar minn 350 siġra ġdida addizzjonali. It-traffiku minflok se jkun qed jgħaddi permezz ta' mina taħt l-art. Il-Ministru Dalli qalet li permezz ta' dan il-proġett il-Gvern qed jiddefinixxi mill-ġdid il-pajsaġġi urbani filwaqt li qed jinħoloq ambjent aktar ekoloġiku, aktar aċċessibbli u rikreattiv għal ġenerazzjonijiet tissa u dawk futuri. Iżlet tgħid li dan il-park ġdid quddiem il-Knisja Parrokjali, l-iskola u żoni oħrajn importanti fil-komunità se jsir l-akbar spazju aħdar fiż-żona urbana ta' San Ġwan. Waħda mill-prijoritajiet ta' dan il-Gvern kif anki jedna fil-manifest elettorali kienet li noħolqu kemm jista' jkun spazji miftuħa, spazji ħodor fil-lokalitajiet tagħna. U nieħu gost nara li s'issa diġà mill-bidu tas-sena sal-lum kellna mal-45,000 metru kwadru ta' spazji ħodor, spazji riġenerati li qegħdin jingħataw lura lin-nies. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green esprima l-entużjażmu tiegħu għal dan il-proġett trasformattiv u qal li dan l-ispazju miftuħ se jkun qed iservi bħala pulmun aħdar li jkun aċċessibbli għal kulħadd. Il-ħsieb wara dan kollu huwa li inti fejn inti f'dal-pajjiż ikollok spazju miftuħ f'inqas minn 10 minuti mixi. Fil-fatt ġewwa San Ġwan se jkunu 13,000 ruħ illi se jkunu qed jibbenefikaw jew 90% tal-popolazzjoni ta' San Ġwan se tkun qed tibbenefika minn dan l-ispazju miftuħ propju fil-qalba tal-komunità.